Il-President tal-Parlament Ewropew u Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola qalet li ħadd ma jgħidilha li ffaċilitat ġenoċidju għajr għall-Partit Laburista. Tal-dikjerazzjoni surreali Metsola tennieta waqt intervista ta' ftit aktar minn nofsija ma' Tim Diakono tal-Lafin Malta. Tinkwieta li you might go down in history bħala persuna li kienet willingly jew le a genocide enabler. L-unika persuna li tajtek hija l-Partit Laburista. Le, mhux vera. Il-ġurnalist tal-Lafin Malta minkejja dan innota kif mhuwiex biss il-Partit Laburista li jgħidlek, iżda anke persuni oħrajn li m'għandhom xejn jaqsmu mal-Partit Laburista. Ftit jiem wara l-attakki tas-7 Ottubru tal-2023, Metsola kienet fost tal-ewwel li pożat għar-ritratti u l-filmati tappoġġja lill-Iżrael li jibsa l-biss protettiv ta' dawk li jmorru għall-gwerra. Minn hemm il-qudiem Iżrael mar fuq attakk aħrax l-ar wieħed fl-istorja ta' xieren ta' snin f'dan il-konflitt li diġa ħalla aktar minn 52,000 persuna mejta, fil-maġġoranza nisa u tfal, waqt li oħrajn kellhom jaħarbu minn djarhom. L-aġir ta' Metsola ġab il-kundanna ta' ħafna fosthom bosta attivisti favur il-paċi. Studenti f'Università fi Vienna qalu lil Metsola f'wiċċha li għandha idea imċabsin bid-demm tal-vittmi innoċenti u filwaqt li injorathom daw spiċċaw jinħarġu il-barra bil-pulizija. Din mhux l-unika kundanna u protesta lejn l-istituzzjoni u anke kontra l-President tagħha Roberta Metsola, kif fi protesti mifruxin madwar l-Ewropa kollha, inkluż barra il-Parlament Ewropew, ġew akkużati li huma responsabbli għal massakru f'Gaza. Bħal-istudenti Awstrijaċi, l-Europarlamentari Nazzjonalista intlaqet minn grupp ta' studenti lokali fl-Emkast Fraħal Ġdid li akkużawa li responsabbli għal ġenoċidju tal-Palestinjani fil-Vant Nofsani. Dakinhar Metsola spiċċat taħrab mill-istudenti u l-ġurnalisti preżenti billi ħarġet mill-garaġġ ta' taħt l-art tal-istess kulleġġ.